ċanfira bla kantunieri mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA li s-sindku tal-Belt Valletta Alfred Zammit tal-ipprova jqarra b'kummenti skorretti fil-medja dwar l-impatt tal-mużika tard bil-lejl fil-kapitali. Ma' Net News Tony Zara, l-President tal-Assoċjazzjoni li tirrappreżenta r-Ristoranti u l-Lukandi, qal li fil-waqt li l-MHRA hi kompletament favur attività kummerċjali fil-belt, dak li qed jiġri bħalissa qed iniżżel il-livell ta' kwalità tal-kapitali. Il-belt għandha tkun area fejn it-turista kwalità jkun jista' joqgħod hemmhekk u dak li jkun irid imur fil-nightlife hemm iż-żona ta' Paċeville illi hija inqas minn 15-il minuta bil-karozza u jista' jmur ġo żona ta' Paċeville. Aħna nħossu li żoni fejn għandek il-kwalità għandhom jibqgħu ta' kwalità. L-istqarrija qibsa tal-MHRA tasal jiem biss wara li ma' ġurnal indipendenti is-sindku tal-belt qal li wara l-kontroversja li nqalet fil-bidu, ir-residenti tal-belt issa fehmu li kienu żbaljati dwar il-legal notice li tippermetti l-mużika sassija ta' filgħodu u li s-sitwazzjoni issa tinsab taħt kontroll. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolow ftit ilu meta mistoqsi dwar l-istess kwestjoni kien qal li kien instab bilanċ. Naħseb li issa nstab bilanċ fil-Belt Valletta sabiex bekk aħna naraw kif inkomplu wkoll nimxu il-qudiem. Bil-Prim Ministru Robert Abela ftit tal-ġimgħat ilu jgħid l-istess preċiżi kelmiet. L-MHRA qalet li l-istorbju eċċessiv u lar fit-tmiem il-ġimgħa b'mużika għolja tinstema' madwar il-kapitali kollha. Fil-kummenti li tal-Net News il-President tal-MHRA qal li dan l-istorbju qed iwassal għal ħafna almenti u talbiet għal kumpens minn turisti li jkunu qed joqogħdu f'lukandi fil-belt. Qed ikollhom ilmenti għax il-mużika teqpa' iddoq sassijata filgħodu u allura ma jkunux jistgħu jistrieħu sewwa. Minn barra l-MHRA kienu bosta dawk li kritikaw bil-qawwa deċiżjoni tal-Gvern li injora il-vuċi tar-residenti, fosthom anke l-artist magħruf Patrick Dalli.